bil-mistoqsijiet b'sens. Ħalluni. Beta Entertainment Theatre Academy jippreżenta kif online. Il-bambi jibatilna tajjeb. Bonġu l-kulħadd, hi. Iva ħanatu ftit ċans il-dawk li għadhom ma daħlux. Mhux hekk għadhom reddin naħseb mhux hekk? Tajjeb. Ukoll dawn għadhom reddin. Għalhekk jogħġbukom l-online affarijiet? U għajja Pawl ma nibdewx ta' libes hekk. Mhux biex tarani jint tgħid, biex tarani jint libes hekk. Mhux għax hekk komdu libes Pawl. Ħanibdew bil-mistoqsijiet b'sens. Ħalluni. Paċenzja. Jeremy, tarax kollox fin-negattiv. Sewwa? Iva, ma nafux aħniex ħanamlu l-eżamijiet, allura se jkollna nibqgħu għaddejjin. Ejja ħanibdew, ja ħasra, ejja ħanibdew. Għajdli. Imma dix mistoqsija ejja? Mistoqsija issa jiena naf, jien tabib, Rita, le maħniex ser immutu kollek hemm aħna. Imma kif taraw kollox fin-negattiv, ja ħasra. Ejja ħalli nkomplu, jew inkella ngħid, ejja ħanibdew, ja ħasra. Iva, mena. Ejma. Kemm tagħtu każ tal-affarijiet qiegħed ngħid? Dawk qegħdin hemm għax jiena qiegħed fil-kamra tat-tifel baqax għax mistoqsi oħra x'nistaqsu? Mela nibdew joħosra għax għandna x'nagħmlu għall-eżamijiet. Ejma. Ekkalma ġbejn, ekkalma, ej. Mena, issa baqa' ħaġa oħra xirrid nikklarifika magħkom jien. Ixelu dawk l-imberkin ta' kameras min issa noqgħod impatpat hawnhekk waħdi isni qiegħed fuq xi stazzjon tar-radju ta' xi partit. Ixelu dawk il-kameras ja ħasra. Iva. Hekk sewwa tajjeb ġina ħej. U tagħmlu xi ritratti minflok toqgħodu intkom għax ninduna min ixiblaħ għax tifqawni u ninfixel. Ixelu dawk il-kameras mena. Il-ħanina dinja, Iva ixel. U allura m'intix libsa tajjeb, xiex interessani xint libsa. Jien libsa sew, libes sew, mena bad wiex dik il-kamera minn jem. Ħajma x'fawra tiela, ħanneħi dawn il-headphones. Zom, ħanaqla. Hekk aħjar. Ħajma x'fawra. Ħajma. Ara li uħar tafal il-video loop. Xieħsibna nawil, Sibt li ma nindunax li mintix int, men inti s-soltu tkun daqshekk attent. Il-video li għamilt jisek xi soldat fl-armata, attentissimu għal li qed ngħid. Neħi dak il-video minn hemm qed ngħidlek. Ejja, għax tqabżu ili, u ninfixel waħda kbira. Żomm, għax ħadsaħna. Ħajma, nitranġa ftit. Mela. Hello, min hemm? Da minu issa? Min hemm? Ġeġifieri min jien? Jien is-Sur Karabot. Intom tagħmlu Sur Karabot. X'aħna nagħmlu? Ġeġifieri x'aħna nagħmlu? Aħna lesin tal-Malti qed tagħmlu suppost. U int min? Jien Jacob Honowil. Ejwa, Jacob Honowil. Iva, m'intix għalli jistelku xi galantom bħal Nowilux. U x'qed tagħmel hawn? Xtalt fil-kamra ta' ħija u ħija Nowil riqet. X'inhu? Ejwa hija triqet? U x'riqet jew Nowil? Għalhekk għamel il-video loop għax għadu riqet? Ħalli fil-għalli ħalli rapporta. Fejn il-mobile? Żomm. Battajtilek Nowil. Ara dan ma jistax ikun għax jista' jien xbajt online. Ħanaqta u nirrapporta lil Nowil wieħed u nerġgħu nintew għal next lesson li jmiss. Jumejn oħra. Jarġax kupprati bħal dawn, nirrapporta l-kulħadd. Żomm. Hello, is-Sur Xriħa? Kif online?